Nwaslu lkom dak li tkun tixtieq qalbkom ukoll. Mela, fuq il-mejda hawnhekk miegħi din id-darba mis-sufan għaddejna għall-mejda għandilkom il-verità mejk tal-Bela bħalissa ma nafx il-mistieden ta' ħdejja. Insellimlek Mark. Insellimlek. Kif inti? Alright, mhux ħażin. Dak laqwa, ismani f'din il-qilla ta' sħana inti tetiħu jew xorta mela orrajt. Allu menu minix waħdi. Inkun mejt tal-Bela. Ejwa. Issa kif immur id-dar minn hawn pupp nixal il-kitla u daqsik. Mark Portelli. Kantant li bħal da żmien sena wkoll kont introduċejtulkom magħkom it-telespettaturi u dis-sena reġa' jinsab magħna hawnhekk għadtilkom għandna ħafna mużika llum f'dan il-programm u vera nħu pjaċir. X'il-mużika żommok allegru ħaj u x'il-ħajja mingħajr mużika u mingħajr arti tkun vera fjakka. Fjakka vera. Mark, għajdilna daqsxejn illum stedinnik minħabba din il-kanzunetta Alibi. Il-music video ta' Alibi u ġbir. Nibdew mill-kanzunetta nifisa. Klim u mużika ta' minni? Mela, klim ta' Gerard James Borch u mużika ta' Matthew James Borch. Dik kienet il-kanzunetta li sena l-oħra propju ġejta hawnhekk għax kont għadni ġej mill-Karpatja Festival. Ekku, kont tajjeb ħafna wkoll. Konna tajjeb ħafna. Pero fi sena tiegħi kif kont diġet ħafna drabi ma kienx ġi filmed il-festival. Il-festival. Allura isnixtaqt li kolli dik it-token li ngħid dik kienet saret hemm ma filmejni hemmhekk filmejna ħaw Malta, imma isnixtaqt li kolli xi ħaġa li xnuri tipo. Sewwa. U minn hemm nibet il-music video. Il-music video. Alibi. Okay. Issa bħala idejat u xi xtaqt fih f'dan il-video. Ġit minna ħatijak, kien hemm xi tim, kif nibed dan il-video? Le, dak kien hemm il-manager tiegħi Trin Refolo nsellimlu minn hawn u Luke Borch li ħadem il-music video. Le, kellna idejat combined u Kif bdiet, pereżempju, day one nagħmlu hekk? Mela, day one. Kif ġara? Iltqajna f'ħanut għaxin nħobb ħafna t-te kif edna. Oh, mela, tew cappuccino jekk tissemmi li ħanut. Dakin naqra te. U għadna nitkellmu bejnietna xtaqna li noħorġu mis-song. Tu naqra brainstorming mela jisu. Xtaqna li l-messaġġ tas-song xorta jibqa' fil-video. Le, ma mbagħad Luke kien diġà kellu viżjoni f'moħħu. Allura mbagħad isni bdejt ngħid orrejt, isni l-idea tiegħu forsi toġobni aktar. Ġifieri inti mort b'idejja u mbagħad meta kontu qegħdin titħattu tagħmlu dan il-brainstorming. Okay. Il-messaġġ ta' Alibi. Mela, Alibi huwa li titgħallem minn żbalji passati u tiddeċiedi li jussar tefresh u kemm jista' jkun tipprova dawk l-iżbalji ma terġax tagħmilhom. Kemm hu messaġġ importanti li dak li jkun ma jeħilx fl-iżball li jkun għamel u jibqa' imma tevolvi u tikber. Jisħed xortih li ġralu u jeħelem u daqshekk. Għandek two options fil-verità, tista' jew tagħżel dik it-triq jew kellha tiċċaqlaq il-quddiem. Eżatt. Tajjeb wisq. Kemm domtu għaddejjin bih il-filming ta' dan il-video? Rax filmjajnieh kif ġejna lura mill-Karpatja Festival, ġifieri. All right, okay. Lulju ħriġni. Mill-ewwel isek xtaqt li jkun hemm dan. Imma qed naraw xi ritratti tiegħek ukoll. Huwa r-ritratti tal-photo shoot uffiċjali għal Alibi. Eżatt. Le, ġifieri on the whole, il-music demmek wara rehearsals tal-Karpatja Festival. Tal-istess festival li qed insemmu fejn ipparteċipajt din il-kanzunetta Alibi. Meta kitbulek din il-kanzunetta, inti xtaqt li tkun din it-tema jew ħarġet minnaħa tal-awtur u l-kompożitur? Le, ħallejt kollox f'idej Gerard. Qedlu xi ħsieb kelli f'moħħi. Bħala tema. Bħala tema. Però mbagħad ħallejtu jimraħu. Liberi naturalment. Tajjeb. U Matthew James meta kellimtu dak fil-Eurovision propju issa din is-sena fil-Malta Eurovision. Ekku kont semi-finalist fil-Malta Eurovision. Minn dak l-aħħar darba li rajnik hawnhekk fuq komplimenti ġraw affarijiet sbieħ ukoll fil-karriera tiegħek. Eżatt. Hemmhekk propju fuq ir-rooftop tal-lukanda fejn filmjajnieh. Tajjeb. Kienet sħana kbira bil-ġakketta tal-ġilda hemm, ġifieri. U meta kien da bħala żmien? Ta' żmien, Lulju. Ta' żmien, mamma mija. End of July, beginning August. Mux taf xejn mela. Ismani Mark, tkellimna naqra mhux ħażin fuq il-video u wasal il-ħin li propju nuru lit telespettaturi tagħna mhux vera ix-xogħol li ħriġtu bih għal kanzunetta Alibi. Dan huwa Mark Portelli. Go ahead and disregard the chase. We got him at
Out there. 13, you're out there. Every bullet that I take was a sign of my mistakes. The red light is on 'cause there's so much I can take. Every warning that I see is green and let it no way. Is the start to the end? No mate, no day. It wasn't me who let go. It wasn't me who said no. I didn't put my heart on the run so I could stand here till the cops come. Love can be mine. I didn't knock down your walls. I never shut down my doors. And while you work out that song, I could stand here till the cops come. Love can be mine. Love can be my alibi. Love can be my alibi. Every time I look at you, karma is tasting sweet. Readjust and shine, my heart feels to miss a beat. The matrix crashed down, my world is doing fine. Half of the equation but won't follow your design. There's no one holding us down. It wasn't me who let go. It wasn't me who said no. I didn't put my heart on the run so I could stand here till the cops come. Love can be mine. I didn't knock down your walls. I never shut down my doors. And while you work out that song, I could stand here till the cops come. Love can be mine. Love can be my alibi. Love can be my alibi. Love can be my alibi. I'm standing tall and proud. I'm gonna shout it loud. It wasn't me who let go. It wasn't me who said no. I didn't put my heart on the run so I could stand here till the cops come. Love can be mine. Love can be my alibi. It wasn't me who said no. Shut down my doors. Didn't put my heart on till the cops come. Love can be mine. Love can be my alibi. Love can be my alibi. Love can be my alibi. Video mużikali sabi ħafna mek, grazzi u proset lil Mark Portelli u nawguraw l-ukoll kull suċċess aħna minna ħatana ta' kompli.